L-apprezzament. L-apprezzament huwa importanti li aħna nibdew napprezzaw lil nafusna. U da kif se napprezza lil innifsi? Għaliex jekk jiena ma napprezzax lil innifsi, kif se nirrispetta lilek? Kif se nirrispetta l-ħadd ieħor? Jiena se nirrispetta. L-apprezzament jibda billi jiena nibda nara s-sbuħija u nibda nara l-kapaċitajiet tiegħi. Nibda niskopri lil nnifsi. Mela l-apprezzament huwa li mhux biss niskopri mela dak li għandi sabiħ, imma dak li għandi jiena niżviluppah biex napprezza iktar ix-xogħol tiegħi, biex nagħmlu iktar aħjar, intih ħajja u fl-istess ħin l-apprezzament jiena nkun nista' nwasslu iktar għal ħadd ieħor billi nibda napprezza is-sabiħ ta' ħadd ieħor u l-kapaċitajiet ta' ħadd ieħor. U forsi iktar bħala nisrani nibda nara wkoll id-doni tiegħi li jiena l-mod kif ninata. Li nagħta għal ħadd ieħor imma bliema skop biex jiena nikber, biex jiena jinfaħruni jew għall-glorja ta' Alla u għall-bżonn tal-bniedem. Għax il-bniedem għandu bżonn li jkun apprezzat. Fil-ġirja tal-ħajja, aħna nistgħu nirriflettu fuq il-ħajja tagħna. Aħna il-ħajja ma tiġrix. Ħafna drabi jgħidu għax il-ħajja hija tiġri. Il-ħajja hija normali. Imma aħna nagħmlu pressure fuq xulxin. Mela mhux il-ħajja, hija maġla, aħna maġnin. Jiena maġġel biex nieħu xi ħaġa mand ħadd ieħor. Ħadd ieħor iħoss il-pressure mela jkun irid jaġġel biex jirranġali malajr. Għaliex għandi nagħmel pressure fuq ħadd ieħor? Għaliex għandi nagħmel pressjoni li rridu iktar malajr issa u iżjed kemm ikun lest minn qabel ħalli jiena ikun moħħni mistrieħ. Mhux vera, ma jkunx moħħni mistrieħ, jiena biex inkun naf li jiena dak li għandi nagħmlu ħalli hemm. Imma jiena għamilt pressure, intu ngħid għamilt pressure fuq ħadd ieħor. U għal x'ġara allura? Ma apprezzajtux jagħmel ix-xogħol tiegħu tajjeb. Għaliex? Għax jiena ma nagħmilx ix-xogħol tiegħi tajjeb. Jiena rrid napprezza mela x-xogħol tiegħi billi nagħmlu tajjeb, niskoprih anke dak li nagħmel bidejja. Jekk jiena se nagħmel pittura, jiena dil pittura rrid napprezza ukoll lilha. Rrid napprezza jekk jiena nagħmel xi ħaġa li jiena ninduna li inkapaċi nagħmilha, pereżempju biċċa xogħol ta' njam, nagħmel gwardarobba. Jekk jiena naħdem fid-djamanti, nagħmel djamanta. Napprezza li l-nifsi li inkapaċi naħdem fid-djamanti? Napprezza li l-nifsi li inkapaċi naħdem l-injam? Ekku importanti, jekk jiena nagħmlu tajjeb u minn qalbi, għaliex inkun nista' nwassal prodott tajjeb u hemmhekk nibda napprezza li l-nifsi u jekk nara mela ta' ħadd ieħor dan ix-xogħol nista' napprezza l-ħadd ieħor meta ngħid kemm sabiħa dik il-pittura. Meta ngħid kemm sabiħa dik il-pittura, dak id-djamant u dik l-amara ifisser kemm ħadd ieħor napprezzah għaliex għamilhom. U hekk hu jeżiż. Li aħna rridu napprezzaw lil nfusna biex nkunu kapaċi napprezza lili u lilek. Isellimlek.